Angelo Gafà huwa l-kandidat li qed jiġi referut għall-Kummissarju tal-Pulizija wara li l-Kabinett tal-Ministri ikkunsidra ż-żewġ kandidati li tressqu mill-organu kostituzzjonali indipendenti, il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku. Din il-Kummissjoni qarblet l-erbatax-il kandidat li resqu l-qudiem wara sejħa pubblika li saret għall-ewwel darba għall-ogħla kariga fil-korp. B'mod unanimu il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku li għandha membri nominati miż-żewġ naħat tal-Kamra u chairperson Lewis Nawdi maħtur biqbil bejn il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni irreferiet il-lista imqasra għal żewġ kandidati lill-Kabinett tal-Ministri. Il-Kummissjoni għamlet proċess ta' evalwazzjoni estensiv fejn fost l-oħrajn għamlet intervisti individwali u anki b'mod kollettiv lill-applikanti kollha. U saħansitra għamlet test fejn eżaminat is-saħħa mentali ta' kull min applika. Il-Kabinett tal-Ministri ikkonsidra ż-żewġ kandidati u ddeċida li jirreferi l-Sur Angelo Gafà bħala l-aktar wieħed adattata l-ħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija għal smigħ parlamentari mill-Kumitat Permanenti dwar il-ħatrit pubbliċi. Dan il-pass qed isir wara li l-Parlament approva metodu ġdid għal ħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija. Għall-ewwel darba fl-istorja il-Kummissarju tal-Pulizija se jinħatar wara sejħa pubblika u bi proċess ta' skrutinju mill-Kumitat tal-Ħatrit Pubbliċi fil-Parlament. Il-proċess huwa wieħed aktar miftuħ u trasparenti u jmur pass iżjed il-qudiem mir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja hekk kif il-Prim Ministru reħa l-vito min idu u mhux se jkun qed jaħtar il-Kummissarju tal-Pulizija. Angelo Gafà għandu 41 sena u ilu membru fil-korp tal-Pulizija mill-2003, meta kien daħal bħala uffiċjal kadett permezz tal-iskema ta' reklutaġġ tal-korp. Għal 3 snin u nofs serva fiħdan is-Servizz Malti tas-Sigurtà, fost l-oħrajn bħala assistent kap tal-organizzazzjoni. Wara sejħa pubblika f'Diċembru tal-2016, is-Sur Gafà inħatar bħala l-ewwel kap eżekuttiv tal-Korp tal-Pulizija li ma' kariga għadu jokkupa sal-lum. Angelo Gafà kien anki fl-Armata qabel daħal Pulizija. Huwa kien it-tieni logutenent fil-Forzi Armati ta' Malta, kemm meta għamel l-eżami ta' dħul fil-Forzi Armati kif ukoll f'dak tal-Pulizija huwa ġie l-ewwel. Huwa wkoll lecturer fid-Dipartiment tal-Kriminoloġija fi ħdan l-Università ta' Malta fil-Fakultà tas-Social Wellbeing. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.